Oj! ċet tagħmel? Xejn, ikteb, u. Taf xi storbju nqala jaħasra. Fuq dik li kitbu fħalluqa u inti Mux jien kont taħalluqa, għaliex ħana ħerjena. Imma din tkun ta' xrajtek, battek fil-fatt tagħmilha missek tisti personalità televiżiva tagħmel dal-vandalizmu mal-ħitan. X'vandalizmu mal-ħitan jaħasra evolvi. Din hija dan huwa l-futur tal-pajjiż. Aħna tlaqna mill-punt fejn konna nibatu messaġġ il xi ħadd biex. Konna naqbdu ħamima, waħlu la litra u nibatu ilu. Mbagħad bil-moġġit il-posta, u mbagħad daħlet li email immissa qegħdin fera ġdida jasra, fera fej kulħadd biex jgħaddi l-messaġġ jikteb fuq il-ħajt. X'jiġifieri? X'jiġifieri jasra. Immaġina. Kun hemm xi ħadd għandu jtik. Tajjeb, xi flus jew xi ħaġa sib ħajt li mhu jużaħ ħadd. Tikteb eżempju Lewis għandek it-tejni hekk u Lewis ikun jaf, hekk taħdem. Rajta di, vera saħdem. Mela, laħasra, eżempju inna fi kollok bżonn plamer, tajjeb. Aħħar darba ma stajt insib xejn plamer, nidħol fil-latrina tal-gżira, ninqeda l-affarijiet tiegħi waqt li għaddejna raħ miktub. Isem il-plamer bin-number b'kollox. ċempiltlu dejt. Ħadd iżżewweġ il xi ħadd, issib ħajt u tiktibilha. Will you marry me? Josette, eżempju. Ma tħalli mejt li ta' tmur tara jekk ħallitlek xi yes or no. Kolkom issu meċ ta' Tinder. U kolkom relazzjoni għal ġol ħajt. Imma sorry ta' daħmeċ, da' tħammeċ l-ambjent. Mo vera xej. Lo ħaġa tħammeċ eżempju bil-prints, bil-boards daw l-affarijiet bil-karti. Ħajt tista' tisbaw abjad u terġa' tagħmlu. X'affarijiet daw anke issa ġejja żmien il-politika. Nerġaw morru lura kif konna fi żmien Mintoff, kull imkien tara vote Mintoff number 1, vote Eddie number 1, dak kien żmien mela llum bil-billboard jew bir-ritratt hemm fejn għall-arti. Jasra tkun taf min kitiba hemm dak sabiħ. Sorry. Da mhux sewi li taqbad tmur tikteb ma' ħajt li mhux tiegħek dawn l-affarijiet, forsi ma jkunx ixtieqhom dawn l-affarijiet hu. Jinġrat li, għax kien hemm wieħed joqgħdejna għandu faċċata sabiħek bil-franka u x'naf jien u kienu qed iħammġulu. U bat titriq u sprejjajtlu biex nagħmlu pjaċir ukoll lilu. Tibqax tħammeċaw, żibel. U baqgħet issu dispjaċini, bat tajtilu fuq l-abjad u ktibtlu sorry, ma ġax niktiblek mal-ħajt. Froġ għamiltlu l-da x'affarijiet daw. Ejja, ma xi tagħmel ħin. Ejja, ma daw mhux affarijiet u sorry ta' Di xrit fil-serbi hawnhekk, qed nippruvaw nikdbu xi affarijiet razzisti hawnhekk, Mhux razzisti da hawnhekk joqgħod il-boss tiegħi li mgħallem. U qed napplika l-lif, tara? Lif mela li fek tiktib ignorant. Ħażin. U żgur la ħażin, jaffarijiet daw. Ma mhux se nerġa' niktibha tafx. Le, titgħallem fil-każ qabbad mill-kantu li rafej tibda id-dar tal-boss u iktibha l-20 darba kopi. Ħanina, issa jekk jaħseb li rrid iktar minn ġurnata waħda lif. U li tqax tinkwita. Wis probabbli kif ħajduna li inti għamiltlu hekk bl-ispray mal-faċċita tad-dar tiegħu ħajtik il-lif. And never come back.